Kienet il-Gazzetta Malta Today li nhar il-Ħadd li għadda żvelat li l-kuntrattur Zaren Vassallo għadda donazzjoni ta' €250,000 b'self lill-Partit Nazzjonalista. Każ li kien anke konfermat mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista nnifsu Paolo Borg Oliver. Dawn il-flus ingħataw b'self lill-Partit Nazzjonalista f'Ġunju tas-sena li għaddiet għall-kumpanija tal-istess partit Media.Link Communications. Mistoqsi x'inhi l-opinjoni tiegħu dwar din id-donazzjoni, il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li huwa f'idejn il-poplu biex jiġġudika din l-għotja. Naħseb in-nies għandhom jagħtu l-fehma tagħhom dwar x'inhi s-sitwazzjoni ta' partit politiku li qiegħed jissellef mingħand jissellef ma nafx ġifieri ma nafx ir-rata tal-interess, ma nafx x'inhuma repayment terms, ma nafx jekk issirx b'mod regolari, ma nafx jekk kienx hemm self ieħor jew donazzjonijiet oħra u kemm tħallsu minnhom minn dawn id-donazzjonijiet. F'dan il-kuntest, Joseph Muscat tkellem dwar il-ħtieġa tal-introduzzjoni tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti, liġi li tkun waħda serja u li bekk tassigura aktar trasparenza. Naħseb hemmhekk turi l-bżonn ta' liġi tal-finanzjament tal-partiti li tkun serja, li dawn l-affarijiet naħseb in-nies jinkwetawhom u għalhekk hemm bżonn u ħankunu qegħdin sas-sajf li ġej sakemm ningħataw jekk ningħataw il-fiduċja mingħand il-poplu illi ndaħħlu liġi serja dwar il-finanzjament tal-partiti.